Il-kap nazzjonalista Bernard Grech attakka lill-midja u anke lill-gvern li qed juża d-diskors tiegħu biex idawru fi spin politiku. Grech qal dan waqt attività politika f'Ħażabbar ftit jiem wara li kienu stess li politiċizza l-imwiet ta' persuni li kienu pożittivi għal COVID-19 fi stand politiku fuq it-Tarax ta' Kastilja. Mossa politika li ġabet magħha kritika minn saħansitra qraba ta' dawk li tilfu ħajjithom mill-pandemija. Issa stennew illi wara illi tkellimtek se jibda l-spin tal-gvern li qed nuża il-pandemija u l-vaċċinazzjoni jibdew jgħidulna huma għal skop politiku. Minkejja li prova jipponta lejn il-gvern għall iżbalji politiċi tiegħu, din ma kienx l-ewwel darba li Grech ippolitiċizza l-pandemija. Propju l-ġimgħa ilu Fawdex qal li jrid li pajjiżna jfittex joħroġ mill-pandemija biex imur għall-elezzjoni. Aħna rridu li mill-aktar fis possibbli noħorġu fil-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni. Fuq l-istess tema tal-pandemija, Bernard Grech kompla jkun negattiv anki jekk pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' tilqim fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Hemm bżonn illi jkollna rollout iktar malajr. Bernard Grech sab il-ħin jattakka wkoll ir-riforma fil-kirjiet ta' qabel 1995 li ħabbar il-Prim Ministru s-Sibt filgħodu. Quddiem il-fatt li fi żmien Gonzi PN l-isfidi tal-inkwilini u tas-sidien tal-proprjetajiet mikrija qabel 1995 ma ġewx indirizzati, issa li ħarġet riforma aħjar, il-kap Bernard Grech kritika lill-Prim Ministru. Tippruvax terġa' tkompli titmejjel bin-nies kif għamilt bis-sidien, kif għamilt bl-inkwilini. Kif issa l-gvern assigura aktar serħan il-moħħ u aktar flus fil-but tas-sidien biex jieħdu valur aħjar tal-proprjetà mikrija, skont Bernard Grech, il-gvern kabbar din il-problema u mhux solvija. Prim Ministru li jagħti l-impressjoni li solva problema meta fir-realtà se jkun qiegħed ikabbara. U quddiem il-passat anki ta' Gonzi PN li ħalla li s-sidien jitilgħu l-qorti biex jieħdu tagħhom u l-inkwilini inkwetati x'se jiġri minnhom, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistħix mill-passat tiegħu. Aħna ma nistħux mill-passat tagħna. Dwar l-aħħar żviluppi kbar fl-investigazzjonijiet fuq il-qtil ta' Defni Caruana Galizja u li ġabu aktar arresti anke ta' minu suspettat li forna l-bomba li ntużat fl-omiċidju, Bernard Grech kompla ma' dak li qal ftit tal-jimilu meta semma li dan ġara bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista u issa għajjar lill-gvern li għandu wiċċu tost. Mbagħad jiġu bil-wiċċ tost kollu jgħidulna illi l-istituzzjonijiet ħadmu jew li qegħdin jaħdmu. Huwa konkluda d-diskors tiegħu f'Ħażabbar b'attakk fuq Malta u saħaq li pajjiżna għadu mhux rispettat. Nimxu il-qoddim meta pajjiżna ikun pajjiż li jkun tassew rispettat madwar id-dinja kollha.